Prim Ministru, huwa summit fejn hemm fuq l-aġenda tliet affarijiet importanti: Brexit, l-immigrazzjoni, kif ukoll is-sanzjonijiet fuq ir-Russja. Ħanibdew bi Brexit. Din hija laqgħa importanti għaliex għall-ewwel darba May ħadd informa jew taġġorna lil kapijiet tal-Gvern tal-Ewropa dwar x'se jsir. X'qed tistennew minn għandha? Li forsi tgħidilna x'għandha f'moħħha r-Renju Unit. Naħseb huwa ħaġa importanti li qabel ma wieħed jibda n-negozja tifhem ma' min qed ninnegozjaw x'jixtieq, jekk hux l-iktar importanti l-immigrazzjoni, jekk hux l-iktar importanti l-ixxu tal-single market. Żgur mhux ħajkun hemm negozjat illum, għax illum mhux qed tgħidilna l-Prim Ministru Ingliż illi skattat il-mekkaniżmu tal-famuż Article 50, imma ħa tgħidilna li beħsieba tagħmlu. Nistennew naraw minn hemmhekk x'jiġri. Dan id-dewmien biex titħabbar għall-inqas li jiskatta l-artiklu 50 qed iġejjel jew qed jinnissel xejn ta' frustrazzjoni fost leaders Ewropej, speċjalment dawk tat-tramuntana tal-Ewropa li diġà qalu ċar isma' ejja ħanaqtawha fil-qasir dina. Din tista' tkun problema l-Ingliżi li meta jmorru biex ifittxu l-affarijiet tagħhom ħajsibu ħajt ibes biex jaqbżu? Jien ma ntihomx tort l-Ingliżi li qegħdin jippruvaw jittrattenu ftit. Anka għaliex xi ħaġa ċara ħafna li kif jibda jittikja l-arloġġ kull m'hemm sentejn u jekk fit-tmiem dawk is-sentejn ma jkunx hemm ftehim dawn joħorġu barra mill-Unjoni Ewropea bla l-ebda ftehim ta' xejn. Jiġifieri hekk qiegħda s-sitwazzjoni mhux li wieħed joqgħod jistenna li jkun hemm sentejn li jrid ikun hemm ftehim, jekk ma jkunx hemm ftehim l-Ingliżi jibqgħu bidhom fidhom. Jiġifieri naħseb jien l-istrateġija tal-Ingliżi bħalissa hija li llestu kemm jista' jkun affarijiet għan-negozjati u mbagħad jkunu lesti jibdew in-negozjati. Hekk jew bekk b'dan il-mod ħajkunu gwadanjaw kważi 9 xhur din l-istrateġija li nifhimha mill-lat Ingliż. Min-naħa l-oħra għandek il-problema li hemm pajjiżi oħra li għandhom skadenzi elettorali. Sena d-dieħla għandna żewġ elezzjonijiet importanti ħafna fil-Ġermanja u fi Franza. Għandek elezzjoni fl-Olanda. Dawn huma affarijiet li mbagħad il-Prim Ministri u l-mexxija ta' dawk il-pajjiżi ikunu sforzati wkoll mill-lat politiku intern jagħmlu ċertu statements u jieħdu ċertu pożizzjonijiet. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar hemm ukoll il-Parlament Ewropew li jintqal x'jintqal kwalunkwe ħaġa niddeċiedu bħala pajjiżi membri, irid ikun hemm il-Parlament Ewropew involut għax dal-qasam fl-aħħar mill-aħħar qed jivvota l-Parlament Ewropew. Jekk il-Parlament Ewropew ma japprovax mill-ġdid. L-Ingliżi jibqgħu idhom fidhom. Però Brexit u dawn l-elezzjonijiet ħajqgħu fil-żmien il-Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dan ħajpoġġi pis enormi għal ġestjoni ta' din il-Presidenza fuqna. Ifhimni, ħajpoġġi l-responsabilità li konna nafu bija. L-elezzjonijiet mhumiex sorpriża, konna nafu li ħajkun hemm żewġ elezzjonijiet importanti matul il-Presidenza tagħna u waħda eżatt wara l-Presidenza tagħna allura timpatta direttament, ma konniex nafu Brexit sas-sena li għaddiet, ma din hija responsabilità li wieħed irid ikun lest li jidħol għalih aħna m'għandniex delusions of grandeur, aħna hekk mhux qegħdin immexxu d-dinja jew l-Ewropa, qegħdin sempliċement nissettjaw l-aġenda tal-Ewropa b'mod importanti ma b'mod realistiku wkoll. Ġifieri dak li qed jistennina hija xi ħaġa li aħna lesti li nagħmluha u għapis li aħna lesti li nerfgħu. Però jekk l-elezzjonijiet f'dawn il-pajjiżi kbar, Ġermanja u Franza, hemm ir-riskju ta' mhux Brexit, imma hemm riskju ta' taqlib soċjali wkoll, taqlib politiku, hemm riskju kbir għall-Ewropa. Inkwetat fuq dan? Le ma tantx, fis-sens li naħseb li huwa tajjeb li xi kultant l-Ewropa tagħmel bħal kull pajjiż analiżi tal-kuxjenza tara l-affarijiet fejn sejrin illi iva l-Ewropa rridu nżommuha kif inhi bil-libertà tal-moviment tal-persuni, imma li nifhmu wkoll li hawn qed jabbuża li għandek nies li huma mdejqin illi hemm sitwazzjoni fejn nies forsi ċalqu minn pajjiż għal ieħor sempliċement biex jieħdu l-benefiċċji, benefit tourism. Jew inkella fuq kwistjoni tal-immigrazzjoni li mhux kulħadd jara mill-istess land, imma li n-nies imdejqin bl-Ewropa u li Ewropa tajba fuq naħa ma tfissirx Ewropa tajba fuq naħa oħra. Allura, frankament, jinsa kemm ikun hemm diskussjoni ma niddejjaq xejn. U fl-aħħar mill-aħħar naħseb in-nies jinnutaw li dak li qed jiġri bħalissa l-Renju Unit ifisser li l-Ewropa bid-difetti kollha tagħha bħalissa hija l-aħjar alternattiva għal dan ir-reġjun. Għal darb'oħra l-immigrazzjoni, x'qed tistennew minn din il-laqgħa? Frankament xejn.
fis-sens ma narax li ħajkun hemm xi tip ta' sblokk. Malta hemm nalla ħsibna rasna li ħedimna flimkien mat-Taljani, flimkien ma' xi pajjiżi oħra biex nimmaneġġjaw is-sitwazzjoni. Xorta din għad tista' tinbidel is-sitwazzjoni millum għal għada, imma mhux soluzzjoni Ewropea, din kienet is-soluzzjoni ta' pajjiż wieħed jew ta' xi pajjiżi li ħadmu flimkien. Jien naħseb li sa issa mhux qed nara sitwazzjoni fejn ħajkun hemm xi tip ta' ftehim. Aħna nerġa' ngħid, aħna nkomplu naħsbu għal rasna, imma nkomplu nafsu wkoll biex fuq livell Ewropew nuru li dis sitwazzjoni għall-Ewropa mhijiex sostenibbli. Sanzjonijiet fuq ir-Russja biex nikkonkludu l-Ewropa tista' taffordja tkompli timponi sanzjonijiet fuq ir-Russja? Ifhem, jien nemmen li l-aħjar mod ta' kif inti tikkonvinċi huwa billi tiddiskuti mhux billi tkeċċil xi ħadd il-barra. U jien nixtieq li jkollna sitwazzjoni fejn mar-Russja naslu bħala Ewropa. Ovvjament is-sitwazzjoni mhix qed tiġi mejjuna xejn minn ċertu deċiżjonijiet tal-Gvern Russu, imma naħseb li għandu jkun hemm rieda biex iż-żewġ naħat veru jerġgħu jibdew jikkollaboraw flimkien. Ir-Russja hija l-ikbar neighbor li għandha, l-ikbar ġar li għandha l-Ewropa u Russja feruta fl-orgolju tagħha, fil-pride tagħha, tkun ġar li perikolus. Jien nippreferi jkollna Russja li magħha nengagejaw li jista' jkollok affarijiet fejn ma taqbilx u hemm ħafna fejn wieħed ma jaqbilx, imma li aħna nkomplu nitkellmu magħhom. Jien fil-fatt ħankun Moska biex nitkellem mal-Prim Ministru Russu minn hawn ftit tal-ġimgħat oħra biex kif għamlu sħabi l-oħra, ħafna minn sħabi l-oħra Prim Ministri, naraw li mhix ħajkun deċiż il-lejla u li mis-sanzjonijiet kif ikonna xi tip ta' channel ta' komunikazzjoni bejn iż-żewġ naħat. Fl-aħħar nett, tema politika lokali fuq il-budget. Il-Partit Nazzjonalista qed jakkuża lill-Gvern li falla it-test tal-Caritas, mentri l-Caritas stess kienet qed tgħid illi isma' beda jinstema' l-vuċi taż-żgħir. Issa tweġiba politika minnaħa tal-Gvern għal din is-qarrija. Jien ma rridx indaħħal il-Caritas bħala ballun politiku. Ngħid biss li ninnota dak li qal il-Caritas, il-direttur tal-Caritas Leonid Mekkej meta kien intervistat minnek stess, fejn ikkritika partijiet mill-budget, imma il-messaġġ tiegħu kien isma' dan budget pożittiv għal fqir u fl-aħħar iż-żgħir għandu leħnu mismuħ. Jien jekk fallejni xew l-test tal-Caritas inħalli l-Caritas tiġġudika u l-Caritas iġġudikatna b'mod pożittiv. Grazie ħafna, Prim Ministru. Grazzi lilek.